Jista' jkun hemm tħaddim inkorrett ta' liġi, jista' jkun hemm diverġenza ta' kif wieħed jinterpreta l-istess liġi, u jista' wkoll wieħed irid iħaddem policy li forsi mhux għal kollox konsistenti mal-liġi. Hekk jgħid rapport mill-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni dwar it-trasferiment tal-possess ta' għalqa fil-Gudja. Rapport li għalkemm ma jsibx korruzzjoni jagħtix jifhem li kien hemm nuqqasijiet minn dipartiment li tiegħu kien responsabbli Jason Azzopardi li tant jisħaq favur governanza ġusta u trasparenza. Ir-rapport kien ippreżentat fil-Parlament mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici. L-operat tal-ex Ministru illum Shadow Minister Jason Azzopardi kien ilu 5 snin jiġi investigat, bil-pubbliku jitħalla frama dwar il-fatt li kienet għaddejja investigazzjoni. Id-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien Azzopardi kien ċaħat milli jagħti art lill-ogħla offerent minkejja li dan jidher li kellu r-rekwiżiti kollha. L-ogħla offerent ħall possess tal-art biss wara deċiżjoni tal-Ombudsman. L-Ombudsman kien ikkonkluda li d-Dipartiment tal-Artijiet kien żgwidat fuq id-deċiżjoni oriġinali tiegħu dwar it-titlu tal-art għaliex kien provdud b'informazzjoni skorretta. Il-każ seħħ fid-distrett ta' Jason Azzopardi minkejja li llum jisħaq li huwa leali ħafna lejn il-kunċett ta' good governance. U sa ftit ilu rrapportajna dwar intħil mhux xieraq ta' Jason Azzopardi f'loti ta' encroachment ta' garax f'Santa Lucia, lokal fid-distrett li jikkontesta minnu l-ex Ministru. Dan jirriżulta minn rapport tal-Awditur Ġenerali dwar encroachments li jingħata qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. In-nuqqasijiet kienu diversi. Biex ma nsemmux il-każ ta' Ernest Tonna, wieħed mill-aktar persuni qrib tal-ex Ministru Austin Gatt u ex uffiċjal tas-Sigurtà tal-Partit Nazzjonalista li kien akkwista l-użu bi pjaċir ta' garaxx tal-Gvern fil-Belt, dan b'intervent dirett ta' Jason Azzopardi.